Roma u Debri, żewġ DJs Maltin, seħdu sem festival notevoli fil-Kroazja li għalih mistennija għat-tendenza ta' eluf mill-Kroazja u minn pajjiżi oħrajn. Fil-festival SRCE Spring Break, iż-żewġ DJs minn Malta se jingħaqdu ma' bosta oħrajn magħrufin fix-xena mużikali Ewropea bħal Fede Legrand, DJs from Mars, Mendy u IVSV. Din se tkun l-ewwel gig ta' Roma li għandu 21 sena u li tkellem magħna dwar kif ġew mistednin għal dan il-festival. L-esperjenza naħseb bdiet kien Halloween party tal-G7 infatti ġampula u wieħed mill-mistednin speċjali dan l-event kien l-owner ta' dan l-Spring Break Festival li ħajkun isir Kroazja u wara li sema kemm lili kif ukoll kollega tiegħi Daniel indoqqu kellimna għalinna l-ispeċi l-istil tagħna oġbu u minn hemmhekk bdejna Pajnan Communication biex anke llum il-ġurnata wasal sakemm stidinna għal dan il-festival. Daniel Briffa li għandu 24 sena u magħruf bħala Debri spjega l-entużjażmu tiegħu dwar il-fatt li sejħu sem festival daqstant prestiġjuż u dwar il-ħerqa tiegħu biex jerġa' jingħaqad mal-folla wara nuqqas ta' sentejn. Imsejħa waħda mill-ikbar Spring Break Festivals fl-Ewropa, ġifieri għalina dejjem unur kbir tkun fejn tkun barra minn Malta x'tista' tirrappreżenta l-Malta u hekk. Anke li wara sentej irritornaw kemm l-avvenimenti f'Malta kif ukoll barra kif qed naraw għalina speċjali ħafna fimti nistgħu naqsmu dak li nħobbu ma' ħadd ieħor. L-aktar li aħna looking forward fimti terġa' tara n-nies jieħdu gostu jibbażjew kemm Malta ma' Nostalgia 7 tagħna kif ukoll anke barra ġifieri ta' dil festival straordinarja. Din se tkun it-tieni darba li Debri se jduq lil minxtutna wara l-pandemija. Fil-waqt li waqt il-pandemija kien għamel suċċess b'remix ta' sigla ta' sensiela televiżiva Simpatiċi. Is sonna ma' u din is-simpatija.